Tnediet it-tielet edizzjoni tal-Malta Architects Awards bilan li diversi periti, inġiniera u anke diżinjaturi ikunu jistgħu jesponu x-xogħol tagħhom filwaqt li jiġu rikonoxxuti minn ġurija professjonali. Din l-edizzjoni qed tittella' mill-awtorità tal-ippjanar bil-kollaborazzjoni tal-kumpanija IMNG tnediet fil-binja storika tal-Mużew Marittimu fil-Birgu. Il-ċermen eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Budiġiċ qal li dawn il-premji għandhom lan li jollu l-livell ta' proġetti li għatu ġieħ lill-ambjent ta' pajjiżna. Nafu fil-medja dejjem jissemma postijiet negattivi għaliex jaħallu impatt negattiv fuq il-komunità. Għandna wkoll diversi eżempji tajbin ħafna ta' xogħlijiet li attwalment jikkontribwixxu lejn l-iżvilupp ta' pajjiżna. L-edizzjoni ta' din is-sena hija maqsuma f'disa' kategoriji u l-applikazzjonijiet se jintlaqgħu bejn it-12 ta' Ġunju u l-wieħed u 30 ta' Lulju. Għandna dawk li huma fuq żvilupp sostenibbli, għandna dawk li huma fuq regeneration, għandna dawk li għandhom x'jaqsmu ma' żvilupp kummerċjali u għandna dawk li huma fuq interior design u oħrajn. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch saħaq li x-xogħol tal-periti għandu jkun immirat biex ħares il-wirt tagħna u l-ambjent. U l-ħidma tagħhom għandha tkun innovattiva u ġeddet il-mod li bih nifmu l-arkitettura mingħajr ma nħallu warajna l-prinċipji arkitettoniċi li uritna mingħand missirijietna. Is-Segretarju Parlamentari Chris Saġus qal li l-għanewlini ta' dawn l-awards huma li jirrikonoxxu lill-periti lokali għal proġetti ta' kwalità għolja li jkunu jistgħu jiddiżinjaw u li qed ifasslu l-ġejjieni ta' pajjiżna.